Thank you. Thank you. Thank you. Kemm minn brava, naf li mhux l-ewwel darba li qed ngħidilek imma ma nistax tkanti jkun qorret forsi ngħidlek kemm minn brava. Grazzi ħafna, vera nħobbhom ħafna. Kjara fl-2005 din il-kanzunetta klassifikat fit-tieni post. Kanzunetta oħra li klassifikat fit-tielet post kien fl-1998. Dekku, u l-kanzunetta kienet. Lu għandi tajla. Tistax ma tiftakarix. Ħafna brava. Kjara. Ma nistax ma nistax il-mistoqsija. Ajli. Is-sena li għaddiet, kenna l-riżultat, il-Maltin kienu diżappuntati ħafna, kulħadd qal ma ħaqniex hekk, kien ħaqna ħafna ħjar. Però Kjara personali, x'taħseb fuq ir-riżultat tas-sena li għaddiet? Jiena kont diżappuntata bħal kulħadd, fis-sens ta' umanament kif ġra li jiena li l-ewwel ġejt it-tielet u mbagħad ġejt it-tieni, mingħajr ma trid aqas hekk tipprova ma jrnex ilikx. Ħadd immaġina li ħadd iġi at least f'dawk il-postijiet jekk mhux aħjar. Allura d-diżappunt kien kbir ħafna għaliex id-distak kien vera kbir. 20 second place x'għad ma mmaġinajt. Jien ngħid il-verità meta konna hemmhekk u konna nisimgħu l-kanzunetti, ġifieri it-tim ukoll kont ngħidlu li ma kontx naħseb li kelli tal-ewwel l-ewwel ftit postijiet, però li jiena kont inħoss li kelli niġi għal minnhom għall-ewwel 10, ġifieri id-diżappunt kien ikbar għaliex imbagħad kien vera l-bot minn hekk. M'hemmx tagħmel, logħba hu, ġieli terba' u ġieli titlef. Aħna xorta ħana nagħmlu lek applaw sara. U hemm qabel wieqfa' wkoll ta? Hemm qabel wieqfa'. Isma' Kjara, ħan saqsik xi ħaġa. Mela mort il-erbaħ dal-festival li dinaw il-lejla tliet darbiet. Mort il-Eurovision ovvjament tliet darbiet. Il-Kjara, ovvjament jgħidu li n-nisfa jafu x'ħan saqsik, ħadd ġagħtu żemm. Imma mhux dik ħan saqsik, għax nafra għadejt li ma teskludix forsi hux. Ma jiena ma qatt ma ngħid, le qatt ma ngħid iva. Mela dik għawi ġibtri, imissa wiġibli di, hemm xi ħaġa marbuta mal-Eurovision li tixtieq tagħmel għandek m'għamilx. Mhux ħaġa waħdem, hawnhekk. Għajdli bejniet nejn. Għax jiena hawnhekk ara ħa ngħidlek, u dejjed ta' kemm il-darba mallum kif qed donir ħanu l-opportunità ngħidu naqa'. Fidejk. Jiena hawnhekk ġejt ħadsem jiġifieri erbaħ ġejt guest, preżentajt, allura għamilt kważi kollox. Li joqosni nagħmel u inni noħlom li nagħmilha minn 98 hija li naqra l-voti xi darba hi mhux dejjem. Dejjem intom irid naqraw jien. Qed jisimha kulħadd il-lejla. Għax qed tgħid dejjem aħna, allura dan ifisser li jiena s-sena din nista' nkanta fuq dal-palk. Għax kulħadd jista' jkanta. Ma nafx, le ma naħsibx li ħajfajrum, ma jiena żgur li le. Le, żgur li le. Ejja niġi ta' miegħek. Tifini jekk tiġi miegħek, ma taħsibx li titfini. Titfini jekk tiġi tkanta miegħek. Le, le. Emma, grazzi li Kjara li kont magħna lejla minn ġdid applawsi. Grazzi kulħadd. Grazzi, grazzi ħafna, x'tieni ta' ġawda. Grazzi Kjara, se mmorru għal waqfa qasira ta' reklami minn hawn u ftit ieħor, sinjuri.